Mhux biss qed inkunu oppożizzjoni b'saħħitha iżda qed noffru soluzzjonijiet ta' gvern alternattiv biex il-ġid li jinħoloq verament jasal għand kulħadd. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija f'intervista fuq Net FM fejn tkellem dwar bosta settur li direttament jolqtu lill-familji Maltin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien mistoqsi dwar is-sitwazzjoni tal-immigranti f'pajjiżna fejn saħaq kif l-Oppożizzjoni għamlet numru kbir ta' mistoqsijiet lill-Prim Ministru, mistoqsijiet lill poplu Malti kollu qed isaqsi iżda Joseph Muscat ħarab milli jwieġeb apparti li biddel il-verżjoni tiegħu fuq dan is-suġġett. X'għamel Joseph Muscat fuq dan? Għalilna x'għamel fl-Ewropa, jien ktibt il-President tal-IPP biex ngħidlu dwar Malta, biex ngħidu li fl-Ewropa rridu nitkellmu mhux fuq Brexit biss, imma nitkellmu fuq is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni illegali. Nitkellmu fuq il-frontiera, nitolbu li l-frontiera tal-Ewropa, inkluż Malta, fosthom Malta, għax aħna Malta tinteressana, tiġi msaħħa. U da jista' jsir. U għadna kif. U tajna l-5 punti tagħna li rridu nitilqu mhux biss mill-burden sharing, imma li nibdew bħala Ewropa tinvesti fl-Afrika. Ħalli dawn ma jkollhomx għalfejn jitilqu. Għax hekk mhux se tinvesti fl-Afrika, daw ħajbqgħu jitilqu. U bil-mijiet jiġu eluf, mill-eluf jiġu miljuni. Rigward statistika reċenti li ħarġet mill-Eurostat li turi li l-maġġoranza ta' ħaddiema barranin li qed jiġu hawn Malta huma minn barra l-Unjoni Ewropea, Adrian Delija qal li dan qed iwassal biex dawn il-ħaddiema jingħataw pagi baxxi li jġelhom jikru appartamenti bejn ħafna nies li imbagħad qed jolli l-prezz tal-proprjetà b'detriment taż-żgħażagħ Maltin li jixtiequ jgħixu f'post fejn jistgħu jibnu ħajjithom u familja. Adrian Delija tkellem ukoll dwar reputazzjoni ta' pajjiżna li aktar ma jmur aktar qed tkun imtabna għaliex membri tal-gvern qed jibqgħu fil-gvern minkejja li d-dinja kollha taf bi skandli li jagħmlu. Dan apparti l-iskandlu tal-Vitals u Stewart Healthcare li qed ikomplu jibilgħu il-miljuni mit-taxxi tal-poplu Malti mingħajr ma jroddu l-ebda tip ta' żviluppi lura. L-edukazzjoni, settur tant importanti għal pajjiżna qed ikun minsi minn Gvern Laburista, il-Partit Nazzjonalista dejjem ta' importanza kbira lil dan is-settur u waħda mill-provi ta' dan hi l-iskola fis-sena li kienet tinbena fi żmien Gvern Nazzjonalista. Adrian Delija ddikjara li dan is-settur jerġa' jingħata l-importanza mistħoqqa ġala darba ikun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Aħna rridu nagħmlu upskilling u rridu nagħmlu reskilling, jiġifieri rridu nagħmlu iktar mhux biss lill-istudenti imma lill-ħaddiema tagħna lin-nies tagħna lill-practitioners tagħna anke matul ħajjithom. Mhux talli aħna nixtiequ għandna viżjoni illi jkunu żgħażagħ jibqgħu jistudjaw, imma mbagħad kulħadd f'pajjiżna illi jibqa' jistudja anke meta jkollu l-impjieg ħalli jibqa' jtejjeb lilu nnifsu. Finalment, Adrian Delija faħħar il-mument storiku li seħħ din il-ġimgħa fil-Parlament fejn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ingħaqdet ma' numru kbir ta' żgħażagħ biex tresqet mozzjoni li għaddiet biex tissejjaħ emerġenza fil-klima f'pajjiżna.